Żvilupp importanti fit-traġedja ta' tmiem il-ġimgħa fi Streza dan hekk kif 3 ħaddiema tal-manutenzjoni ammettew li problema li kienet ilha tippersisti madwar xahar u nofs waslithom biex babsu s-sistema awtomatika tal-brejkijiet. Il-ħaddiema spjegaw kif biex jippruvaw jirranġaw l-anomalija li kienet żviluppat fis-sistema tal-cable car kienu defsu furkettun, deċiżjoni li swit il-ħajja ta' 14-il persuna. It-tliet irġiel qalu li l-għodda kienet poġġiet apposta u ma tħallitx fil-post bi żball. Dan sabiex iżommu miftuħa s-sistema tal-brejkijiet tal-emerġenza u li fl-aħħar issarfet fi traġedja umana. Il-Kmandant Provinċjali tal-Karabinieri di Verbania Alberto Cicognani ikkonferma l-ammissjoni ta' 3 ħaddiema u qal li kienu għażlu li jużaw il-furkettun biex jevitaw aktar interruzzjonijiet fis-servizz tal-cable car. Flimkien ma' 3 ħaddiema, il-Pulizija Taljana qed iżomm arrestat ukoll lis-sit tal-kumpanija li topera s-servizz. L-użu ta' dan il-furkettun jidher ukoll filmat illi xandar online mill-ġurnal Taljan La Repubblika. Intant aħbar aktar pożittiva li ċkejken Eitan, l-unika persuna li baqa' ħaj minn dan l-inċident, stembaħ għal xi ħin l-4 filgħodu biex kif fetaħ għajnejh sab qudiemu l-tzija tiegħu u qed jinżamm taħt il-loppju iżda jinsab f'qagħda stabbli. Eitan irnexxielu jibqa' ħaj grazzi għal mod kif missieru għanqu miegħu biex jipprova jevitalu l-impatt li ħalla l-kumplament tal-familja tiegħu mejta.